Aħna nibdew sena ġdida, sena akademika, ta' ħidma, ta' talim, ta' edukazzjoni, ta' formazzjoni xtieq nawgura lill-istaff, lill-istudenti, lill-LSIs, lid-dirigenti tal-iskejjel tal-ambjenti edukattivi kollha ta' pajjiżna. Ħidma irżina u tieqa favur il-formazzjoni holistika ta' żgħażagħ ta' tfal tagħna għaliex ta' min jinsisti li fl-edukazzjoni hemm lajn ta' kull ġid. San George Preka kienu ħobb jgħid it-tagħlim u lajn ta' kull ġid. U t-tagħlim jiġi minn sistema edukattiva li hija inklusiva, holistika, imma wkoll li tippromuovi il-valuri sani, li għandha wkoll spazju għad-dixxilpina, għar-responsabilità, imma wkoll għall-kompassjoni mod speċjali fil-konfront tal-vulnerabbli. Nawguralkom sena skolastika mimlija ġid u saħħa.